Fil-jiem li ġejjin il-Bank of Valletta se jkun qed jaġġorna s-sistemi kollha tal-informatika u se jkun qed joffru servizzi limitati mill-ġimgħa 27 ta' Diċembru sal-erba l-ewwel ta' Jannar li ġej. Ernest Aġus, il-kap tal-operazzjonijiet tal-bank, qal li l-feratt tal-banek se jkunu magħluqin għan-negozju bejn it-32 ta' Diċembru 2019 u l-erba l-ewwel ta' Jannar 2020, bil-bank mistenni jiftaħ fit-tieni jum tas-sena. Aġu stenna li l-operat tal-ATMs, credit cards u BOV Pay se jqbad dej b'mod normali kemm f'Malta kif ukoll barra mill-pajjiż. Aħna qegħdin nagħtu servizz sħiħ fejn il-klijent se jkollu l-assistenza sħiħa kemm jekk ikun qed juża l-kards tiegħu barra minn Malta li se jkunu qegħdin jaħdmu u kemm jekk ikunu qed jintużaw biex jinxtraw affarijiet minn ħwienet, minn servizzi online u minn ristoranti, il-servizz tal-credit cards u tal-BOV Pay li għadna kemm il-lonċajna fil-ġranet li għaddew sa jkunu qegħdin jaħdmu. Aġus kompla jispjega li mill-ħamsa ta' wara nofsinhar ta' 27 ta' Diċembru seġu sospiżi s-servizzi ta' depożiti u tranzazzjonijiet bejn il-kontijiet permezz tal-ATMs. Fit 28 ta' xar il-ferat se jkunu qed jagħlqu fil-daġ ta' filgħodu sabiex it-tekniċi tal-BOV jibdew jinstallaw u jħadmu s-sistemi l-ġodda fl-intir tagħhom. Fil-ħamsa ta' filgħaxija ta' 28 ta' Diċembru wkoll is-sistemi tal-mobile banking u internet banking se jkunu wkoll qed jiġu sospiżi. Aġus kompla jispjega li l-BOV nieda l-linja tat-telefon u paġna dedikata fuq is-sit tiegħu għal kull mistoqsija li l-klijenti jista' jkollhom. Irridu ngħidu wkoll li aħna għamilna helpline speċjali li wieħed jista' jikkuntattja fuq in-numru 217822. Ukoll għandna link ġol website tagħna u għandna wkoll email speċifiku fejn dawk il-klijenti li jixtiequ iktar informazzjoni sabiex jaraw kif se jkun milqud jew le jew is-servizzi kif se jitkomplew ikunu jistgħu jieħdu l-informazzjoni neċessarja għas-serħan il-moħħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.